F'tentattiv ieħor l-Oppożizzjoni Nazzjonalista ippruvat ittappan ix-xogħol siewi li qed jagħmlu s-soldati tal-Forzi Armati ta' Malta fejn tidħol l-immigrazzjoni, din id-darba permezz ta' mistoqsija parlamentari mid-Deputat Nazzjonalista Joseph Ellis. Ellis staqsa lill-Ministru għall-Intern Byron Camilleri dwar li skont hu fil-bidu ta' dan ix-xahar il-Forzi Armati ta' Malta ma rrispondewx għas-sejħa ta' għajnuna biex jiġu salvati 96 immigrant. Fit-tweġiba parlamentari l-Ministru Camilleri qal fil-Parlament li d-domanda tal-Oppożizzjoni ibbażata fuq asserzjonijiet żbaljati u saħaq li jispera li d-deputat mhix tgħaddilu minn rasu li jiftaħ kwerela kontra s-soldati. Ma dan l-istazzjon il-Ministru Byron Camilleri żied jgħid li saru allegazzjonijiet mill-alarm phone u li Ellis irrefera għalihom. Naħseb illi l-esponenti tal-Partit Nazzjonalista minn dak illi jagħmlu fil-passat fil-konfront tas-soldati tagħna ma talmu xejn. Għal darb'oħra għażel illi jibbaża l-azzjoni illi rridni nieħu fuq allegazzjonijiet bla bażi illi jagħmlu persuni barranin minflok għażlu illi jivverifikaw dawk l-allegazzjonijiet jekk humiex veri jew le. Aħna naħdmu bil-kontra. Aħna nagħtu kundizzjonijiet aħjar lis-soldati tagħna, kundizzjonijiet aħjar tax-xogħol għax jixrailhom. Iżda din ma kinitx l-ewwel darba li rajna attakk mill-Oppożizzjoni fuq is-soldati Maltin, kif is-sena li għaddiet ġiet ippreżentata kwerela li ridet titfa' lis-soldati tal-Patrol Boat P-52, il-Brigadier u lill-Prim Ministru Roberta Bela u morhom il-ħabs wara li ġew akkużati bi qtil ta' immigranti. Dakinhar kienet infetħet inkjesta maġisterjali mill-Maġistrat Joe Mifsud li ġabet fix-xejn dawn l-akkużi u minflok faħret ħidmet l-Armata. Ta' min ifakkar ukoll id-Deputat Nazzjonalista Joseph Ellis kien wieħed minn dawk li firma l-kwerela flimkien mad-Deputat Nazzjonalista u kelliem tal-Oppożizzjoni għall-Ġustizzja Jason Azzopardi u numru ta' avukati oħra tal-Aqda Repubblika. Infatti fil-jum li tħabbar li ġie elett fl-elezzjoni każwali flok Frederick Azzopardi, Ellis iġġustifika din il-kwerela. Intant l-akkużi tal-Oppożizzjoni kontra s-soldati ġabet kundanna wkoll mill-General Workers Union li fi stqarrija appellat lil Ellis sabiex iġib rispett lejn il-membri tal-Forzi Armati ta' Malta. Fl-istess stqarrija pubblika l-General Workers Union talbet lill-Ministru Byron Camilleri sabiex jinjora it-talba li jagħmel id-Deputat Nazzjonalista sabiex jiġu investigati mill-ġdid u biex inħallu lis-soldati tagħna jibqgħu jaqdu d-doveri tagħhom f'serenità b'risq is-sigurtà nazzjonali. Min-naħa l-oħra l-Partit Laburista fi stqarrija saħaq li dinja xhieda oħra li bit-tmexxija ta' Bernard Gregg fil-Partit Nazzjonalista ma nbidel xejn. Żied jgħid li huwa ta' għajb kif minflok skuża ruħu għal dak li kienu diġà għamlu d-deputati favoriti tiegħu, Bernard Gregg reġa' approva mossa bħal dik ta' Joseph Ellis. Il-Partit Laburista qal li tweġiba lill Partit Nazzjonalista dik li l-ikbar pass li ħall-Gvern kien dak li tejjeb il-kwalità tal-ħajja tas-soldati b'kundizzjonijiet ta' xogħol aħjar permezz ta' ftehim kollettiv li ta' żiediet fil-pagi tas-soldati. Saħaq li l-pass li jmiss huwa li r-rappreżentanti tal-Partit Laburista fil-Gvern jibqgħu spalla ma' spalla mas-soldati quddiem dawn l-attakki tal-Partit Nazzjonalista.